Senjuri, nselmilkom u grazzi miġdijt tal-li naqattu maħna l-program ribna ftit minuti kollox qabel natu bidu għall-aħbarijiet nitkellmu dwar dak kollu li qed jiġri madwarna dejjem naturalment b'doza politika biex intom tkunu tafu x'qiegħed jiġri wkoll madwarkom. Llum se nkunu qegħdin niddedikaw ftit minuti biex nitkellmu dwar l-ambjent sostenibbli f'pajjiżna u x'qiegħed isir biex il-gvern jirrispondi għal ħtiġijiet tan-nies ukoll l-isfidi tan-nies li jitkellmu dwar aktar bżonn ta' spazji ħodor f'pajjiżna li jkunu jistgħu igawdu dawn l-istess spazji ħodor. Qed nitkellem dwar ġnien l-iskultura f'Santa Luċija li permezz tiegħu ser ikunu qegħdin igawdu minn dan l-istess proġett madwar 5,000 resident. Qed nitkellem dwar residenti b'mod partikolari għaliex il-gvern qed iħares kif apparti li jitħabbru proġetti ambizzjużi u proġetti kbar li jistgħu jitgawdhom il-familji Maltin u Awċi, ġnien l-iskultura f'Santa Luċija bħalma huwa kommessi li jibqa' jagħmel il-gvern huwa ġnien li ser ikunu qegħdin igawdu partikolarment minnu ir-residenti ta' Santa Luċija, 5,000 resident. Dan huwa ġnien b'2300 metru kwadru li permezz tiegħu qed jingħaqad mal-bqija tal-proġetti kollana ta' proġetti bħalma kellna fil-Birgu, fil-Mosta, ir-riġenerazzjoni wkoll ta' Chedwick Lakes, qed niftakar ukoll fi proġetti oħra fin-naħa t'isfel ta' Malta. Dawn l-istess proġetti li għalkemm joqtu lill-familji Maltin u Awċin kollha iżda partikolarment anke ir-residenti tal-madwar. Ġifieri jekk inti minn Santa Luċija żgur mhux forsi li ser tkun qiegħed tgawdi minn dan l-istess proġett u nħeġġitkom ukoll issegwu anke fuq il-midja soċjali permezz tal-midja soċjali tal-Gvern MaltaGov fuq Facebook tistgħu issibu qatt ta' filmati u ritratti ta' kif ġie żviluppat dan il-ġnien. Dan kien post li ma kienx abitat, ma kienx aċċessibbli għal ħadd u lum il-ġurnata jista' jitgawda mill-familji Maltin u Awċin. Semmejtu għamilt referenza wkoll għal diversi proġetti oħra għaliex dan mhux proġett waħdu imma dwar 59 lokalità li qegħdin igawdu minn ġonna ta' dan it-tip minn spazji miftuħa, spazji pubbliċi u dawn jingħaqdu naturalment ukoll ma' spazji ħafna ikbar. Qed nitkellem għal proġett tal-Park Nazzjonali f'Taqali dak huwa xi ħaġa li jista' jitgawda minn kulħadd. Iżda mhux qed nirreferu biss għal kulħadd, mhux il-pubbliku b'mod ġenerali, iridu wkoll naraw kif insaħħu u nagħmlu l-ambjent tagħna isbaħ fil-lokalitajiet, fl-irħula tagħna, fil-bliet li permezz tagħhom dawn jistgħu jitgawdew minn tant u tant familji Maltin u Awċin. Il-Gvern huwa naturalment ukoll kommess li jibqa' għaddej fuq din l-istrateġija u kif anke tistgħu taraw fuq il-mezzi soċjali u anke kif iżur il-Prim Ministru Roberta Bela flimkien mat-tim tiegħu diversi ġonna, diversi spazji pubbliċi, diversi spazji ħodor li żgur mhux forsi huma kommessi li jibqgħu jingħataw lura lill-poplu Malti u Awċin. Senjuri, minn ħatija ma baqa li xejn iżjed xi nżid li fnittama li il-programm fi ftit minuti kien ta' informazzjoni għalikom, naturalment ukoll hawnhekk nagħmel appell biex intom flimkien mal-ħbib tagħkom u qrabatkom iżżuru dawn l-istess proġetti ġnien l-iskultura ġewwa Santa Luċija biex ukoll tkunu tistgħu tapprezzaw il-ġmiel tiegħu. Infakkarkom illi jekk tliftu xi programm jew ieħor fuq il-paġna ta' Facebook tagħna qribna tistgħu issibu dawn l-istess filmati li nħejjew għalikom minn jum għal jum. Għalissa ningrazzjakom tal-li kontu magħna u nsellmilkom.